Insabu ġewwa Pjazza tar-Raħaltana, iċ-ċentru ta' ħalbalzan. Il-qalb ta' dan il-villaġġ mimli bi-storja li dejjem tħabbad bl-attività kontinwa ta' ġofija. Illum qegħdin miġburin mhux biss niċċelebraw il-festa titulari ta' Omna Marija Annunzjata, iżda qed nikkommemoraw il-125 sena ta' storja tal-Gażintana. Dawn is-snin l-mgħoddija huma ta' importanza kbira kemm għalina bħala membri ta' din is-soċjetà kif ukoll għall-istorja ta' ħalbalzan. Hekk kif is-soċjetà fil-Armonika Marija Annunzjata kienet pioniera fil-formazzjoni tal-kultura balzanija matul iż-żminijiet. Kienet is-sena 1890 meta l-kapellan Dun Giovanni Sarreo ħabrek ħafna sabiex ra din is-soċjetà titwaqqaf. Taħt l-isem ta' Circolo l-Annunzjata, l-iskop ewlieni ta' din is-soċjetà dejjem kien il-festa ta' Marija Annunzjata u l-membri tagħha dejjem kienu jħabirku sabiex din il-festa tkun mill-aqwa kemm tista' f'dak li huwa nar, armar u banet. Minn dak iż-żmien hija għaddiet minn bosta ġrajiet u qatt ma ħarset lura u dejjem komplit tikteb l-istorja. Mill-bidunet il-membri ta' din is-soċjetà kienu protagonisti fl-istorja tar-Raħaltana. Persuni ewlenin fil-kumitat tas-soċjetà tagħna, mill-President, Segretarju u Kaxxier sa' diversi żgħażagħ. Ħadmu kemm felħu sabiex sal l-invjar u sabiex ġiet skolpita l-Knisja Parrokkjali tagħna. Dan il-gażin ikkontribwixxa wkoll finanzjarjament għall-pittura tal-Knisja u bekk konna fuq quddiem sabiex sebbaħna dan it-tempju majestuż. 10 snin mitwaqqif tagħha għall-okkażjoni taċ-ċentenarju tal-inkarnazzjoni tagħha, billi dan kien jaffettwa il-misteru tal-parroċċa tagħna, il-membri ta' dak iż-żmien ħasbu sabiex iżanżlu banda l-ora bl-isem tas-soċjetà li kien Circolo l-Annunzjata Casal Balzan. Din l-eqdem banda l-ora li fuqha tidher l-arma ta' ħalbalzan li llum hija użata mill-Kunsill Lokali kellha tara quddiem għajnejha diversi ġrajiet, kemm sbieħ kif ukoll koroħ. Kella wkoll is-salva minn disgrazzja traġika u sfortunata li s-soċjetà tagħna sofrit minna nhar il-Ħamis 23 Ottubru 1903. Għall-ħabta ta' 8 ta' filgħaxija, f'daqqa waħda instemet splużjoni qawwija li redet mhux biss lir-raħal tagħna iżda lill-pajjiżna wkoll. Ir-riżultat kien li l-gażin waqa' u miegħu waqgħu ż-żewġ tidjar ta' maġenb il-gażin. Dak iż-żmien il-gażin kien bieb ma' bieb mad-dar tal-kappillan li dak iż-żmien kien jgħix fiha Reverendu Dun Amabile Sisner. F'din id-disgrazzja kienu sfaw feruti 42 persuna u minnhom mietu 6. Għal din it-traċedja, is-Soċjetà fil-Armonika La Valette organizzat ġbir flimkien ma' dik tar-Raħal tagħna sabiex jgħinu lill-familji tal-vittmi u għall-funerali tagħhom stess. Din id-disgrazzja ma qetetx qalb il-Balzanin u s-soċjetà tagħna reġgħet infetħet nal-ewwel tas-sena fl-1904. U propju hawn is-soċjetà bidlet isimha għal Soċjetà Marija Annunzjata kif kien għadu sal-1994. Il-membri tagħna fiċċew diversi postijiet u daru f'diversi djar madwar il-Misraħ. Sakemm fl-aħħar inażel il-post fejn naraw illum ġewwa l-Pjazza tar-Raħal tagħna qalb żewġ toroq prinċipali iħares lejn il-Knisja Parrokkjali. Mill-ewwel is-soċjetà bdiet taħseb biex tagħmel sett statwi ġodda biex jintramaw fil-festa ta' Marija Annunzjata. U l-ewwel ma saret kienet l-istatu tal-Papa Leone 13 l-lum reġgħet qiegħda tintrama ġewwa din il-pjazza. U mbagħad sar is-sett tal-profeti li dan iż-żmien saru jintramaw fin-naħa ta' fuq tar-raħal mill-gażin tal-Banda San Gabriel. Wara x-xogħol tal-istatwi is-soċjetà ħasbet biex tagħmel disin għall-faċċata tal-Knisja u dan sar fl-1906. B'hekk misrijietna aċċertaw ruħhom li f'ħalbalzan ma kien jonqos xejn fejn jidħol tiżin fil-festa. U dan it-tiżin għadu jsebba hit-toroq kollha balzanin sal-ġurnata tal-lum. Fis-sena 1919, kif spiċċat l-ewwel gwerra dinjija, il-gażin tagħna ħaparti attiva sabiex isir sett ta' nivel ġodda għall-parroċċa flok il-qodma billi kien hemm xi wħud miksura. Għalhekk ġie organizzat kumitat mill-istess membri tal-gażin li kien iffurmat minn dawn is-sinjuri, il-President Su Giuseppe Vassallo, segretarju n-nutar Luigi Gauci Forno u l-kaxxiera kienu tlieta: Is-Sur Tommaso Aġus Ferrandes, Is-Sur Luigi Briffa u Is-Sur Salf Pisani. F'dan iż-żmien seta' kien hemm xi diżgwid bejn il-membri tas-soċjetà tagħna li wassal biex mis-soċjetà Marija Annunzjata infirdu xi membri li ffurmaw għaqda magħrufa bħala Circolo San Gabriele fis-sena 1920.